Cacciattolo ta' 42 sena residenti Birkirkara inżamm arrestat wara li tressaq il-Qorti akkużat li ħebb u daħal jisraq anzjan ta' 72 sena minn Naxxar. Il-każ seħħ fit-2 ta' Awwissu li għadda meta l-vittma Anthony Buttigieg kienet jiftaħ il-ħanut tiegħu qabel is-7 ta' filgħodu. Meta Tony Buttigieg mar biex jiftaħ it-tabakkerija tiegħu fi triq ix-xatt tal-imsida, Cacciattolo daħal fuq u armat barma li taqtaw bil-ponta u talbu l-flus li kellu fil-post. Għal din l-aggressjoni, Tony waqaflu u jiġbu li ma jridx jitieħ flus. Kien hawnhekk li ż-żewġ tirġiel spiċċaw fl-idejn b'sit il-ħanut juża l-lasta li kellu fil-qrib biex jiddefendi ruħu. Min-naħa tiegħu il-ħalliel ħadlu l-lasta minn idu u taħ daqqa f'rasu bija stess. L-aggressur kien ħarab minn fuq il-post bil-vittma mixħut mal-art u biġrieħi gravi. Minkejja dan kameras tas-sigurtà fiż-żona kienu qabdu lil Cacciattolo fil-fatt javviċina l-ħanut mingħajr għamad biex jagħti l-identità tiegħu. Iżda l-ħamis li għadda wara jiem ta' investigazzjonijiet, il-pulizija daru r-residenza tiegħu u arrestawh. Saret ukoll tfittxija fil-garax tiegħu. Huwa tressaq il-qorti s-sibt filgħodu quddiem il-maġistrat Aaron Buċejja fejn kien akkużat ukoll li huwa riċediv. Fid-dawl ta' dan il-maġistrat ordna li Cacciattolo jinżamm arrestat bl-akkużat jitlob li jingħata trattament biex jeleb il-vizzju ta' droga. Il-maġistrat Buċejja ta' istruzzjonijiet lid-direttur tal-ħabs biex isiru verifiki dwar jekk hux minnu li hu għandu l-vizzju ta' droga u jekk iva, allura jingħata trattament meħtieġ.